Fis-7 ta' Ġunju tas-sena li għaddiet, il-whistleblower fil-każ Tawdex kiteb email lil Chris Said, Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Fl-email reġa' taħrendi kont ta' dak li kien għaddej f'Għawdex qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali brabta max-xogħol għall-voti. Dan wara li kien diġà iltaqa' miegħu. Semmilu wkoll kif anki l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil kien marraf b'dan kollu. Fil-fatt jirriżulta li Busuttil innifsu iltaqa' mal-whistleblower, għalkemm sal-lum għadu qatt ma qal x'intqal fil-laqgħa. Mistoqsi fi Zurich dwar l-aħħar żviluppi fl-iskandlu Tawdex, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li fiċ-ċirkostanzi Busuttil għandu jkun ċar dwar x'intqal bejnu u bejn il-whistleblower. Jien naħseb li l-ewwel ħaġa li jrid jagħmel Dr. Busuttil huwa li jgħid ċar u tont x'kien intqal f'dik il-laqgħa. U jaf x'intqal, mhux jien. Sissa nafu biss illi kien hemm laqgħa, din ħarġet mhux b'mod spontanju ma ħarġet fl-aħħar jiem tal-kampanja elettorali tal-Kunsilli Lokali u donna ntesit dan il-punt kollu. Mitlub jgħid jekk Busuttil għandu xi jirriżenja jekk ikompli jirriżulta illi kien jaf b'dak li kien għaddej f'Għawdex, il-Prim Ministru insista li f'dan l-istadju l-importanti hu li Busuttil jgħid x'kien jaf. Jien nara ftit diffiċli biex naħseb li jista' jkun hemm persuna li ltaqa' mal-kap tal-Oppożizzjoni ma naħsibx għadu jitkellmu fuq il-futbol jien. Naħseb għadu jitkellmu fuq affarijiet li għandhom x'jaqsmu ma' din il-kwistjoni. X'qallu eżatt mhux ħankun jien li niġġudika x'ma kontx hemmhekk, jafu biss u żgur tnemm min-nies il-kap tal-Oppożizzjoni u l-whistleblower u naħseb li l-kap tal-Oppożizzjoni f'dan il-mument li għandu jagħmel huwa li jgħid ċar u tont x'kien intqal f'dik il-laqgħa. Fl-aħħar sigħat One News talab aktar minn darba lil Busuttil biex jgħid x'intqal, iżda kull darba irrifjuta li jagħmel dan. Meta kontu fil-laqgħa inti Qed mur naqra tuħu kors edukattiv ta' inti. Tgħidli x'qallek il-whistleblower. Signorina. Tgħidli x'qallek il-whistleblower inti x'għedlu fil-laqgħa li kellkom.